Id-Deputat Nazzjonalista Edwin Vassallo ħareġ attakka lil blogger Manuel Delija f'attakk ieħor bejn il-fazzjonijiet li fnew il-Partit Nazzjonalista bil-ġlied li ma jaqta' xejn. Id-deputat veteran wieħed mill-aħħar alleati ta' Adrian Delija fil-Grupp Parlamentari Nazzjonalista fuq il-medja soċjali akkuża lil Manuel Delija u qallu li wara li niżżel in-nies fit-toroq b'demostrazzjonijiet favur id-demokrazija issa qiegħed joqtol il-leġittimità ta' Adrian Delija. Dan wara li l-blogger qrib il-fazzjoni tal-ex kap nazzjonalista Simon Busuttil kiteb artiklu li fih kompla l-ġlied tal-fazzjoni li akkosta kollox trid ittajjar lil Adrian Delija mitmum tal-Partit Nazzjonalista. Fil-blog tiegħu Manuel Delija implika li Jurgen Fenech, il-mandant tal-qtil ta' Daphne Caruana Galizia, ħallas il-kumpanija ta' Adrian Delija biex sar kap tal-Partit Nazzjonalista. Fil-fatt huwa staqsa jista' Adrian Delija jassigura lil kulħadd li l-kampanja tiegħu għat-tmexxija tal-partit ma kinitx iffinanzjata minn Jurgen Fenech, jista' jassigurana li Jurgen Fenech ma ffinanzjax lill-Partit Nazzjonalista minn duħa it-tmexxija tal-Partit Nazzjonalista. B'reazzjoni għal dawn l-akkużi gravi, Vassallo ma qadx jomoda u qal li Manuel Delija irid jażel jekk hux favur it-tisjieħ tal-valur demokratiku kullimkien jew irid joqgħod għal min qed jagħtih l-ordni sabiex joqtol lil Adrian Delija politikament. Dan f'bozza għar-rabtiet ċari li hemm bejn il-fazzjoni Busuttil u l-organizzazzjonijiet ta' Manuel Delija, Repubblika u Occupy Justice. Fil-fatt, fl-ewwel jiem tiegħu fil-kariga ta' Segretarju Ġenerali Nazzjonalista Francis Zammidzimek, esponent ewlieni tal-fazzjoni Busuttil, stieden lil Manuel Delija u membri oħra tar-Repubblika fid-Dar Ċentrali għall-laqgħa. Edwin Vassallo spiċċa jisfida lill-ex Chief of Staff ta' Austin Gatt biex jgħid min hija iħallsu biex jagħmel din il-kampanja hekk diviżiva li fi kliem Vassallo qed wassal biex pajjiżna ikun hawn anarkija. Intant b'reazzjoni għall-istess storja li kiteb Manuel Delija, l-ex kandidata tmexxija tal-Partit Nazzjonalista Frank Portelli, ieħor mill-fazzjoni favur il-kap Adrian Delija, qal li l-Partit Nazzjonalista irid jiddistakka ruħu minn dawk li sejħilhom bħala hate bloggers. Din tidher ukoll bħala reazzjoni għall-laqgħa li Manuel Delija kellu ma' Zammit Dimek. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.